Matul din il-ġimgħa s-Soċjetà Mużikali Beland taż-Żejtun telet programm mużikali f'Ruma u fil-Vatikan. B'kollox 60 musiġisti nataw l-opportunità li jtellu programm ta' mużika Maltija fi Pjazza San Pietru fil-Belt tal-Vatikan waqt l-udjenza mal-Papa Franġisku l-Erba'. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela flimkien mas-Sinjura tiegħu mal-Ambaxxatur ta' Malta l-Vatikan Frank Zammit ukoll kienu preżenti u rew l-appoġġ tagħhom għat-talent mużikali Malti. Naħseb illum hija ġurnata speċjali mhux għalija biss imma għal kull min kien magħna, għal bandisti, għal membri tal-Kumitat u kummissjonijiet oħra fih dan is-Soċjetà Mużikali Beland. Din hija okkażjoni naħseb unika li tiġi darba f'ħajtek. Is-soċjetà tellet ukoll kunċert ta' mużika Maltija tal-ogħla kwalità fil-Konservatorju di Mużika Santa Cecilia f'Ruma taħt id-direzzjoni tal-Maestro Rejxi Berras. Dan il-proġett sar b'koordinazzjoni mal-Ambaxxata Maltija f'Ruma bajnuna mill-Fond ta' Diplomazija Kulturali. Kienet okkażjoni sabiħa fejn l-ewwel nett wieħed jattendi għall-udjenza tal-Papa dejjem hija xi ħaġa tajba. Barra minn hekk il-preżenza Maltija kienet tinħass għax l-aħħar mill-aħħar aħna nirrappreżentaw lil Malta kollha permezz ta' banda, l-banda Beland miż-Żejtun li daqqet ukoll waqt li l-Papa kienet idur fost in-nies u jsellem lin-nies. Dan għalina l-Maltin huwa unur. Il-Ministru Abela ltaqa' wkoll mas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan Kardinal Pietro Paroli, id-Dekan tal-Kulleġġ tal-Kardinali Kardinal Angelo Sozzan u mal-Arċipriet tal-Bażilika Papali ta' San Pole Fuori Lemoro l-Kardinal James Michael Harvey. Huma ddiskutew it-tisħiħ tar-relazzjonijiet bejn Malta u l-Vatikan u materja ta' interess għaż-żewġ partijiet, inklużi l-kwistjoni tal-migrazzjoni u l-instabilità fil-Libja. Iltaqgħu wkoll mas-Segretarju għar-Relazzjonijiet mal-Istati Mons Paul Richard Galari u l-Under Secretary għar-Relazzjonijiet mal-Istati il-Mons Antoine Camilleri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.